dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu ninġabru għal dan il-mument ta' talb, kif din l-istennija u talb speċjali għal Papa ġdid. Illum qed nagħmlu l-qudiesa fil-fatt għall-għażla ta' Papa ġdid. Jew ninġabru flimkien u b'din l-intenzjoni nitolbu waqt din il-qudiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti rajta dejjem li bla qiegħda tħares u tmexxi l-merħla tiegħek. Xeret it-tieba tiegħek bla qies fuq il-Knisja u għatija raj li jkun jogħġbok għal qdusitu u li jaħseb u jisar għal ġid tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-anġlu tal-mulej qal lil Filippu: Qum, mur u waqbad it-triq li tieħu lejn in-nofsinhar minn Ġerusalemm mal-Gaza. Din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq. Huwa sejjer jara raġel mill-Etjopja, Ewniku, uffiċjal għoli ta' Kandaċi, sultana tal-Etjopja, li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lill-Alla. Huwa sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Eżajija. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: Mur, ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaġġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Eżajija, staqsih: Dan li qed taqra qiegħed tifhmu? Dak wieġeb: Kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix? Imbagħad stieden lil Filippu biex jitla bil-qiegħda ħdejh. Is-silta tal-Iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet tgħid: Bħal naġa meħuda għal qatla u bħal ħaruf sieket quddiem min iġizzu, ekku ma fetaħx fommu. Aksuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu? Għax neħħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-Ewniku lil Filippu: Ejd li nitolbok,
Għal min qiegħed jgħid dan il-profeta? Għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor? Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura ixandarlu l-Evanġelu ta' Ġesu. Huma u sejrin għalon it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma u l-ewneku qal: Ara hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitammitx? Imbagħad ordna li jwafqu l-karru, niżlu tnejn fl-ilma u Filippu u dan għamdu. Malli telgħu mill-ilma, l-ispirtu tal-mulej ħataf lil Filippu. L-ewneku ma raħx aktar u baqa' sejjer fi triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu f'Ażotu. Huwa u għaddej minn dawn l-inħawi kien ixandar l-Evanġelju f'kull belt sakemm wasal Ċesarija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Sar responsorjali ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Birku popli lill-Alla tagħna, semmaw lana tat-tifħir tiegħu. U li jżommna fuq fost il-ħajjin u ma jħallix riġlejna jotru, flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżaw minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sini, flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu, flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Jiena u l-ħobs ħaj li nieżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla. U dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena u l-ħobs tal-ħajja, missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan u l-ħobs niżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna llum ipoġġilna qudiemna il-mistoqsija jekk aħna bħala bnedmin fil-ħajja tagħna għadniex qegħdin infittxu li nitgħallmu dejjem iżjed. Ħadd ma jaf kollox u qatt ma nafu biżżejjed fuq kwalunkwe tema. Aħseb wara f'dak li huwa ir-relazzjoni tiegħi, ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. L-ewwel qari sabiħ immens ta' dan ir-raġel mill-Etjopja illi waqt il-vjaġġ, waqt li kellu ftit ħin forsi liberu fideh sakemm jasal, sab l-okkażjoni
illi jaqra mill-ktieb tal-profeta Iżajja. U hekk ukoll wieħed jistaqsi, għadna qegħdin insibu dan il-ħin li niftħu l-Bibja u naqraw partijiet minnha. Almenu nippruvaw. Dan ir-raġel mill-Etjopja, meta imbagħad Filippu jidħol fi dialogu miegħu, kien sinċier. U Filippu jsaqsih dak li qed taqra. Hija tifhmu mhux l-ewwel darba jew tnejn illi niltaqgħu ma' nies illi jgħidulna nipprova naqra l-Bibja, imma mhux dejjem nifhem kollox, jew ma nifhem xejn. Imma jekk din hija l-esperjenza ta' xi ħud minnha, x'qed nagħmel biex nitgħallem? X'qed nagħmel biex infittex lil xi ħadd bħal Filippu li jista' jispjegali? Għax fil-fatt kien sinċieru qallu kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix. U naħseb din hija xi ħaġa sabiħa wkoll illi l-bniedem ikollu din il-ħeġġa, din anki l-umiltà wkoll, illi ma nafux kollox, għad fadlilna x'nitgħallmu mingħand xulxin. Kemm verament qed infittex biex jien dak li ma nifhimx mill-kelma ta' Alla insib min jispjegajuli. U jekk ma nifhimx il-kelma ta' Alla, dan għandu jaqtali qalbi mill-inkompli naqra. Forsi xi drabi fittixna kotba oħrajn li jkollhom stejjer illi mhux dejjem inkunu qegħdin nifhmuhom mill-ewwel. Imma tibqa' bit-tama taqra l-istorja u tgħid f'xi mument se jirnexxieli nifhem dak li forsi qabel ma fhimx. U nagħmel iktar sens mill-istorja tal-ktieb li qed naqra. U jekk nagħmluh fuq kotba oħrajn, għax m'għandniex nagħmluh ukoll fuq il-kelma ta' Alla. Tiqafx taqra, tiqafx tipprova, xi darba titgħallem u taqqat l-istampa iktar sħiħa. U dak li sallum ma fimx, għada pitada taf issib min ifhemulek u taf issib anki il-mod kif tasal biex tifhmu anki waħdek bl-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Għaliex propju hawnhekk qed naraw dan il-bniedem milli iwassal li mill-kelma ta' Alla jersa anki għas-sagrament tal-Magħmudija kif smajna fl-ewwel qari. X'qed iżommni jien milli l-kelma ta' Alla tgħinni u tħeġġiġni biex nersa iżjed lejn is-sagramenti. U allura dan il-qari ipoġġilna qudiemna din l-istedina illi aħna Kristu rxoxt, Kristu rebbieħ fuq id-dnubiet kollha tagħna u Kristu rebbieħ anki fuq il-mewt u ċirkustanzi diffiċli ta' ħajjitna. Irrid ikun hemm ir-risposta min-naħa tagħna biex dan Kristu rxoxt induqu verament minnu, induqu l-ferħ tiegħu, naslu biex nifhmuh ftit iżjed. Għax anki kif qalilna illum anki l-Evanġelista San Ġwan, hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela għandna bżonn l-ispirazzjoni tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Għandna bżonn il-grazzja ta' Alla biex jien inkun nista' nifhem il-kelma ta' Alla u naraf lil Alla iktar fil-ħajja tiegħi. Imma żgur li biex nasal għal dan irid ikolli il-moħħ lest li jitgħallem, moħħ miftuħ, u irid ikolli wkoll qalb miftuħa li taċċetta din il-kelma. Biex din il-kelma tkun verament effettiva fil-ħajja tiegħi. Tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. U dan it-twemmin hija liva tiegħi u tiegħek għall-kelma ta' Alla, għall-qarfien aħjar biex nitgħallem dejjem iżjed fuqu, biex jien nersa ukoll leħ permezz tas-sagramenti biex nara fiktar xirid jgħidli u nwettaq rida tiegħu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Dan nawgura lilkom u lili nnifsi biex f'dan il-vjaġġ li aħna qegħdin nagħmlu lejn il-festa ta' Pentekoste wkoll ikun verament qed jissaħħaħ mill-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu t-talbiet tagħna.
Għall-adulti li din is-sena rċevew is-sagrament tal-Magħmudija fil-lejl tal-Għid nitolbu Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Flimkien, Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għall-bnedmin li jfittxu l-verità kif jafu huma biex jaslu għad-dawl tal-fidi fi Kristu. Nitolbu Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għal-ħutna l-Maltin u Għawċin li huma emigrati barra minn xtutna biex jarfu dejjem iktar lilek. Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għalina biex l-għaqda tagħna ma' Kristu, il-ħobs tal-ħajja fl-Ewkaristija, tejna biex illum nofru ħajjitna u l-enerġija tagħna b'servizz ta' mħabba lil ħutna. Nitolbu Missier dawwalna bid-dawl ta' Kristu. Għati mulej, id-dawl lil kull wieħed u waħda minna, lil kardinali fl-għażla tal-Papa l-ġdid, għenna blajnuna tal-kelma u tal-ħobs Ewkaristiku, aħna ma ngħixux aktar għalina nfusna, imma għal Kristu li miet u rxoxta għas-salvazzjoni tagħna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Sawwab fuqna mulej il-ħniena u l-maħfra tiegħek u l-qaddoni mqazza li bil-qima kollha qegħdin noffrulek biex int tagħti lill-Knisja tiegħek ir-raj li joġob lill-kobor tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara lik laħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Isqof Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti tmajtna u saħħaħtna bis-sagramenti tal-ġisem u d-dem ta' ibnek. Uri lilna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek billi tferraħna bil-għażla ta' raj li jmexxi l-poplu tiegħek fil-ħajja tajba u jdawwal il-moħħ tal-fidili bil-verità tal-Evanġelju. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le
resqin lejh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
It-tieni misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin,
issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Tolbu għall-intenzjonijiet tal-kardinali għall-għażla ta' Papa ġdid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqat talb tagħna. Kristu ilqat talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om li żied safja. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żied safja. Itlob għalina. Om li żied nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina.
Amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta il-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħaristna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.